Il-ġimgħa fuq il-programm Flusek il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta Kenneth Farrugia iddiskuta r-riżultati finanzjarji għas-sena 2024. Nhar l-erba' 26 ta' Marzu il-Bord tad-Diretturi approva r-riżultati finanzjarja għas-sena li tagħlaq 31 ta' Diċembru 2024. Il-Bank of Valletta ħabbar profitt qabel it-taxxa ta' 302 miljuni għas-sena 2024 komparat ma' 251 miljun euro għas-sena 2023. Riżultati tajbin ħafna li l-bank irreġistra għas-sena li għaddiet. Naturalment, il-kuntest ekonomiku jkun dejjem importanti. Ġifieri l-andament ekonomiku fil-pajjiż is-sena l-oħra kellna tkabbir ekonomiku ta' 6%. Dak il-kuntest huwa importanti ħafna għaliex ovvjament l-operaturi ekonomiċi f'dak il-kuntest ekonomiku jirreġistraw attività iktar għolja. Il-muturi prinċipali għal dawn ir-riżultati jiġu minn żewġ areas. Il-kamp tas-self fejn kien hemm tkabbir tal-fuq minn 7% u l-kamp tas-self personali li dan jinqasam fi tnejn personal loans u s-self għax-xiri ta' djar. Id-domanda biex in-nies jisselfu biex jixtru dar għadha b'saħħitha ħafna f'pajjiżna u fl-aħħar erja ta' dħul hija dik li tħaddem il-likwidità. Hawnhekk il-bank kien attiv ħafna u allura jġenera dħul. Jidher ukoll li r-rati tal-interessi qegħdin jerġgħu jaqbdu it-triq l-isfel u l-home loans illum huma l-aktar baxxi li qatt kienu. L-ispejjeż tal-bank żdiedu bi 2.8% meta mqabbla mal-2023 imma jfisser li ż-żieda kienet anqas mir-rata tal-inflazzjoni. Il-bank huwa negozju wkoll u l-ispejjeż jinkludu kemm dawk rikorrenti bħal pagi kif ukoll spejjeż aktar strateġiċi bħall-investimenti fuq il-mobile u l-internet banking ħalli jkun hemm servizz dejjem aħjar. Il-bank ħabbar li ser ikun qed jipproponi bonus share issue. Biex insaħħu it-Tier 1 Capital, il-bucket tal-azzjonisti għal kull 10 shares li għandu azzjonist ħantuħ share addizzjonali. U allura kull ma ħanamlu hija mill-valur li għandna fit-tieni bucket ħanitrasferu ammont fl-ewwel bucket. U daka it-Tier 1 ħajibqa' intrinsikament l-istess, imma ħannaqsu l-profitti distribwibbli lill-azzjonisti billi ntuhom shares addizzjonali għal dawk li għandhom li mbagħad dawk ix-shares ħajintitolhom biex jieħdu dividends fuqhom fis-snin li ġejjin jekk il-bank ovvjament taħbar id-dividends. Bħala opportunitajiet li hawn f'pajjiżna tenna Farrugia għandna tkabbir fil-kamp tal-pensjoni fejn il-Maltin qed jinvestu ħafna f'dan il-qasam. Bit-tax benefits jinsabu attrajenti ħafna.